42 persuna mill-50 li nataw il-kura brabta mal-inċident traġiku fiż-Żurrieq ġew rilaxxati. L-inċident li seħħet li ta' wara nofsinhar fi triq Valletta ħalla żewġ persuni mejta, raġel ta' 62 sena mill-Belġu u mara ta' 37 sena minn Spanja. Min barra dawn iż-żewġ persuni li kienu ċertifikati mejta fuq il-post, 50 oħra minn 14 il-pajjiż kellhom bżonn għajnuna medika. 31 minnhom ingħataw il-kura fl-Isptar Mater Dei, filwaqt li 19 l-oħra ttieħdu fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal ġdid. B'kollox, l-ambulanzi ta' Mater Dei għamlu 13 il-vjaġġ. Matul il-lejl li għadda minn barra dawk li ngħataw il-kura fiċ-ċentru tas-saħħa, 22 persuna li kienu Mater Dei ġew rilaxxati, filwaqt li matul il-jum ġie rilaxxat pazjent ieħor. One News jinsab informat li fil-preżent għadhom qed jingħataw il-kura 8 persuni, 5 adulti u 3 tfal. Minnhom hemm 4 li jinsabu fit-Taqsima tal-kura intensiva, fosthom żewġ kejknin Ingliżi ta' 6 u 8 snin, wieħed minnhom jinsab f'qagħda kritika. Bħalissa l-outpatients ta' tfal qed tintuża bħala ċentru ta' appoġġ għal qraba ta' dawk involuti fl-inċident li qed jiġu offruti wkoll għajnuna psikoloġika u loġistika. Lilin Mill-Vittmi sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu ma' One News li x-xufier ta' 24 sena li kien qed isuq id-double decker għadda l-jum fil-kwartier ġenerali tal-Pulizija biex jgħin fl-investigazzjonijiet. L-istess sorsi qalu li x-xufier għandu liċenzja valida biex isuq vettura li ġorri l-passiġġieri, filwaqt li konfermaw li l-vettura għandha liċenzja valida sa 30 ta' Novembru ta' din is-sena u li l-polza tal-assikurazzjoni u ċertifikat tal-VRT huma wkoll validi. Intant, matul il-jum saru wkoll l-awtopsi fuq iż-żewġ vittmi, waqt li l-esperti tal-qorti marru fuq il-post biex jistabbilixxu d-dinamika tal-inċident. Hemmhekk ħolqu x-xena tal-inċident permezz ta' xarabank double decker simili għal dak involut fl-inċident. Il-vettura nsaqet mill-istess post tal-inċident. B'reazzjoni għal din it-traġedja l-Awtorità Maltija t-Turiżmu waqfet taqsima biex toffri sosten lit-turisti affettwati f'dan il-mument tant diffiċli. Il-kumpanija City Sightseeing li topera s-servizz tal-Hop on Hop Off qalet li tinsab f'komunikazzjoni mal-operatur internazzjonali biex tistabbilixxi il-fatti kollha. L-għada tal-inċident traġiku fiż-Żurrieq li temm ħesrem il-ħajja ta' żewġ turisti, is-sitwazzjoni fit-triq li fiha seħħ l-inċident reġgħet lura għan-normal. Li stajna nosservaw huma s-sinjali tar-roti mal-art fit-triq illi jimmarkaw minn fejn beda l-inċident u anki biċ-ċitt tas-siġra li tqaċtu kif seħħ l-impatt mal-vettura double decker. Ovvjament l-investigazzjoni dwar il-każ għadhom għaddejjin u anki inħatret inkjesta mexxija mill-Maġistrat Monika Vella li ħatru diversi esperti biex jassistuha. Intant dan l-inċident għalkemm traġiku wera l-qlubija tal-poplu Malti li jekk kif ħarġet is-sejħa D-O negative wieġbu u marru jagħtu d-demm. Bid-Deputy Manager tal-Bank ta' Demm Alexander Lautier jispjega li dan it-tip ta' demm huwa rari ħafna, tant li hija biss 5% tal-popolazzjoni Maltija li għandha dan it-tip ta' demm. Fejn aħna s-soltu niftħu bejn it-8 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija, il-bieraħ għadna aktar minn ħin tas-soltu għaliex in-nies ikkonkorrew u ġew biħġarhom. Infatti il-bieraħ ħalaqna madwar id-9 ta' filgħaxija.